Mill-isport se naddu għal suġġett ieħor. Kull nhar ta' ħamis aħna wkoll nagħdulkom l-oroskopju flimkien ma' Paul John Lodwa Tajba, l-ewwel ħaġa namaste. U aħna dejjem nagħtu ħarsa din ir-rokna fejn l-istilel xajdulna is-seba' tiem li ġejji, hemm min jemminhom, hemm min le. Kulħadd għandu dritt għall-opinjoni tiegħu. Però hija parti rokna partikolari li nistgħu naqrawha f'diversi rivisti u hekk. Illum apparti li se nitkellmu dwar dawn l-istilex qed jgħidulna, ħankomplu nitkellmu wkoll issa ġej il-Miliet ħa tispiċċa is-sena, ħan nitkellmu dwar il-kristalli, ħan nitkellmu dwar taħlita ftit minn kollox għaliex. Nibdew mbagħad nippreparaw għas-sena d-dieħla u nixtieqek ħafna illi taċċetta illi dritt intirek jigri li ja ftit illum. Fejn naraw fis-sena 2018 jiena nemmen in-numru 8 huwa numru sabiħ. Jiġri infinity u tkun sena tajba skont in-numru. Ma nafx jekk taqbiex miegħi inti. Eżattament, 8 huwa ċirku ġifieri li jista' jgħidlek ċertu affarijiet, però jekk inti tidħol ċertu f'dettall, 8 jista' wkoll iġib ħafna ċriki miegħu, ġifieri dejjem inti għandek dak iċ-ċirku li jaqgħad. Fuq ending, ġifieri. Ġifieri eżattament, ġifieri dak li għandek fuq mhux bil forsa jkun isfel, ġifieri dejjem is-sitwazzjoni ħaddulek. Qabel ma ngħaddu biex nibdew nagħtu ħarsa lejn l-oroskopju xtaqt illi forsi infakru wkoll it-telespettaturi tagħna li dak li jkun illi jixtieq jikdbilna b'mod konfidenzjali jista' jagħmel dan billi jibgħatlek email passoltu pauljohn13@gmail.com u 13 il-John JON u t-13 numru diġitali jiġifieri 1 u 3. Niċċifi ħafna jmiss li forsi ħan għaddu issa għall-istilel u nibdew nagħmilek daqsxejn il-mistoqsijiet li jagħmluli. Ejja ngħaddu għall-ewwel stilla nibdew b'Aquarius. Mela, l-Akwarjani huwa mument bħalissa li jridu jaħsbu iżjed fihom innifisom u jemnu f'dak li ġej. Jekk jagħmlu hekk għandhom mixja pożittiva sal-aħħar tas-sena. Imorru issa għal Pisces. Pisces ġej żmien ta' sfidi, baqgħanna daw l-aħħar 15. Jekk huma jilqgħu daw l-isfidi u jħarsu lejn lenti pożittiva, daw l-isfidi jgħinuhom jikbru fiċ-ċirku ta' madwarhom. U ngħaddu issa għal Aries. Aries għandhom mument fejn għandhom bżonn ta' iktar gwida lejn dak li jixtiequ huma. Jekk jarfu l-gwida li jixtiequ se jkollhom affarijiet tajbin għall-aħħar tas-sena. Wasalna għall-istilla ta' Taurus. Taurus iridu jaraw kif ħajjarsqu lejn it-tarġa li jmiss. Jekk huma se jħarsu lejn din it-tarġa b'mod pożittiv, allura din it-tarġa se tihom rispons kif jixtieq huma. U jmiss issa l-istilla ta' Gemini. Gemini ovvjament qed iħarsu li jkomplu jistendu l-pjanijiet tagħhom, pjanijiet ġodda u ma jaqtawx qalbhom. Imorru għal Cancer. Huwa mument resqin lejha l-aħħar tas-sena sabiex ma jaqpawx imwaħlin mal-passat. Il-passat xi kultant għall-Cancer iġibilhom ċertu biża, allura huwa mument fejn il-passat irdu jelbuh u jħarsu l-qudiem. Imorru għall-istilla ta' Leo. Leo hemm bżonn li jibdu jħarsu lejn ideal ġodda baqalhom l-aħħar ġimgħtej li jtmiem is-sena, allura tajjeb li jippreżentaw ruhom għal ideal ġodda biex jimxu l-qudiem fix-xhur li ġejjin. Wasalna issa għall-istilla ta' Virgo. L-Virgo irridu joqgħdu attenti mill-ispejjeż li qed jinvolvu lilhom innifisom, jiġifieri jridu jkun hemm kontroll biex finalment fl-aħħar tas-sena l-bilanz finanzjarju jkun pożittiv u mhux wieħed negattiv. Imorru għall-istilla ta' Libra. Libra feġġet issa risqa Capricorn u jistgħu jħarsu għal dawk li huma singles. Risqa imħabba u dik l-imħabba tista' tiftħilhom toroq ġodda. Mill-Libra immorru għal Scorpio. Scorpio minħabba l-pressjoni li għaddejjem minnhom, li bħalissa l-Skorpjuna għaddejja għandha żmien ta' pressjoni, tajjeb li tibda taħseb għal ftit ta' rilass, forsi tippjana xi holiday jew tmur xi weekend break, imma hemm bżonn tirrilassa. Wasalna issa għall-istilla ta' Sagittarius. Sagittarius pers li issa waslet fl-aħħar tal-Zodjaku tagħha, titkompli tħares il-qudiem, ma taqtax qalba, ma teħilx il-preżent imma tħares il-futur. U l-aħħar waħda
اللي تبسمت مدى رايده ينا خمرو على كابريكون. ايوه كابريكون بريسي سادهلين فلور بيتلان ايدو في الزوديو كتاحهم هو تايب لي يبيانو الفاميليا و اوفيامنت هو زمن معروف لي كابريكونز جنرالمنت يجي داك الفاز اللي يكون متوليت تالول تربية. اما تتاي تربية مورا التربية وتستا تكون شاجة جديدة وكل تربية اه يستا يكون الاول تربية كيف نفوهنا بيبي يون كلا التوليت تا شاجة جديدة اوفيامنت كابريكون نسا دا الوقت نتلو فيها جيفيري يسو بقى 8 تيام اخرى وامك يبدا بروتشيس لي الكابريكون يبدو يهرسو اكتر البيانار. طيب ملا ورا اللي سجوينا الاستلل كلها يدير ان جنرالي كم يستاهل يكون المستاċ għal kemm forsi dejjem ikun pożittiv, però dak li forsi jħarsu xi kultant jgħidu l-istilha tiegħi negattiva, ma tkun negattiva biex inti tħejji ruħek u tipprepara ruħek, jiġifieri għalkemm tkun naqa' negattiva. Għadha bħala challenge. Eżatt, eżatt. Dan fil-ħajja mhix dejjem se jiġu affarijiet wardu. Mela ħanibdew daqsxejn issa. Id-dati l-aħjar dati sal-Milit. Eħ, l-aħjar dati li jistaw jaħtu kemm ma' Sagittarius kemm għal Capricorn, ovvjament hemm 17 hija data tajba ħafna, hemm 19 u l-21. Ovvja l-21 se taħbad minħabba ċertu affarijiet, għandek it-tmiem ta' Sagittarius li Capricorn, u ovvjament tmiem l-istaġun tal-ħarifa lejn ix-xitwa. Allura dik id-data u għandek 17 ukoll għax ikun iċ-ċentru ta' New Moon, jiġifieri ikun qamar ġdid. Mela, xaħat ukoll saqsina dwar l-aħjar stilel għal dan l-istaġun tax-xitwa. Iva, eħe. Ovvjament, kull staġun iġib ċertu ċaqliq zodjaku, u ngħidu aħna dawk iċ-ċertu stilel ikunu iktar ngħidu aħna tajbin jew pożittivi għal dak l-istaġun. Ovvjament se jrin lejn ix-xitwa u x-xitwa ittik l-aħjar ngħidu aħna l-aħjar stilel li inti tista' tgħid li huma konnessi max-xitwa huma Aquarius, Aries, Cancer u anka Libra, ġifi daw l-istilel kollha se jkollhom. Bil-mod il-mod edin nagħlqu nixtieq illi forsi kellna iktar ħin imma tiskanta kemm jgħaddi malajr. Saqsewni wkoll li jidhru li jkunu ntiżu wkoll illi nhar it-tnejn it-18 ta' Diċembru għandna qamar ġdid. Illi beda wkoll mis-sena li għaddiet. Nhar it-tnejn se jkollna n-New Moon huwa l-aħħar wieħed taż-żodjaku għal din is-sena u se jġib ċertu ċaqliq mar-ringjatura bej Scorpio u Pisces, ġifieri dawk l-erba' stilel li huma Scorpio, Capricorn, Aquarius u Pisces, se jkun hemm ċaqliqa sħiħa, huwa żmien tajjeb ħafna. Mela, l-uq snin tal-aħħar għandna l-Papa Franċesku, jara 84 sena, ejwa Brad Pitt, Christopher Plummer u l-aħjar waħda di. Eżgur, illum jara żmienu Nostradamus kieku għadu ħaj jara 451 sena ma' ġenju ta' vera. Grazzi ħafna Paul John, għal dejjem li ssib il-ħin namaste, ssib il-ħin ukoll tiġi magħna fil-programm interessanti ħafna. Kumplement ta' ġurnata. Lilek ukoll, naddu malajr.